Malta ospitat il-laqgħa tal-Konferenza Ewropea dwar l-avjazzjoni ċivili ta' din is-sena li għaliha attendew id-Diretturi Ġenerali kollha għall-Avjazzjoni mill-44 nazzjon Ewropew, delegati mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Avjazzjoni Ċivili u l-ICAO, l-Aġenzija Ewropea għas-Sigurtà fl-Avjazzjoni, Eurocontrol u kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea. Dawn flimkien jiddiskutu l-aspetti kollha tal-avjazzjoni u jifformulaw politika li mbagħad tiġi applikata madwar id-dinja. Dan jippermetti li l-ajruplani u l-operaturi minn prattikament kull pajjiż fid-dinja joperaw bl-istess standards jew standards simili. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Ġenerali tal-ICAO, Juan Carlos Salazar. Expect more and more communication and participation from Maltese experts and to share your best practices and experiences for the benefit of civil aviation worldwide. Intant id-Direttur Ġenerali tal-Avjazzjoni Ċivili ta' Transport Malta, l-Kaptan Charles Patch, qal li huwa ta' onur li jospita lil kollegi sħabu Ewropej. Ta' onur għalina li dalodu ftaħna l-konferenza tal-ICAC tad-Director General ta' Civil Aviation fil-preżenza tas Segretarju Ġenerali tal-ICAO, l-istituzzjoni tal-avjazzjoni għaw madwar 40 pajjiż li din jieħdu sem, li din jiddiskutu ħafna affarijiet varji. Il-konferenza ddum 3 tim u n-nies kulħadd huwa kuntent li qed f'Malta jipparteċipa f'din il-konferenza. Il-Ministru Aron Farrugia, waqt li kienet jindirizza lill-parteċipanti, tenna kif l-an prinċipali tal-konferenza No Nation Left Behind għandu jkun sentiment fundamentali f'kull aspett tas-settur. Fid-diskors tiegħu il-Ministru rrimarka wkoll li minħabba l-istorja ta' pajjiżna fl-avjazzjoni li tmur lura l-1915 flimkien mal-bidla sinifikanti mill-militar għal dik kummerċjali fis-snin 70, illum għandna ħafna attività fl-avjazzjoni, xhieda oħra ta' pedament ekonomiku b'saħħtu f'dan is-settur. Indirizzajt il-konferenza internazzjonali ġewwa Malta bħalissa tal-ICAO li hija entità internazzjonali responsabbli mill-avjazzjoni. Diskutejt magħhom l-importanza tal-avjazzjoni għal pajjiżna imma wkoll dak li qegħdin nagħmlu bħalissa u fi żmien li ġej. Ġifieri mhux biss il-kummerċ u l-importanza ta' pilastru ekonomiku bħalma l-avjazzjoni għal Malta, imma wkoll il-miri li għandna qudiemna fosthom tas-sigurtà imma wkoll l-emissjonijiet. Allura ħarsu l-qudiem biex b'mod globali nimbuttaw dawn il-miri u Malta tkun fuq id-dinja tagħhom. Il-Ministru kompla jgħid li din l-industrija tixpruna tkabbir soċjo-ekonomiku tagħha li toħloq l-impjiegi li ssaħħaħ it-turiżmu u li taġixxi bħala mezz għall-investimenti u l-kummerċ barrani. L-avjazzjoni bil-kontribut annwali tagħha ta' 600 miljun euro għall-ekonomija tagħna u trasport ta' miljuni ta' passiġġieri hija pilastru fundamentali għall prosperità ta' pajjiżna.